Merħba tfal. Il-ktib snaqralkom illum jismu Pino iżom ruħu nadif, miktub minn Marika Vella Montebello, Charmaine Bonello u Elaine Camilleri. Pino kien xadien għaż-żien. Ma tantx kien iħobb jinħasel, l-ilma ma tantx kien ħabib tiegħu. Kien jilab waħdu fil-ħmieġ u t-tajn tal-ġungla. Ħadd mill-annimali ma rid jilab miegħu. Xtaq kieku mqar ikollu ħabib wieħed biss, imma x'seta' jagħmel. Zaqqinu kien jinkwieta meta kien jara lil Pino jilab waħdu. Kien jiftakar kif kien jħossu meta ħadd ma rrid jilab miegħu. Pino, għandna bżonn nitkellmu ftit jiena u int. Għalhekk Zaqqinu iddeċida li jgħin lil Pino. Beda biex fetaħ qalbu miegħu. Zaqqinu ħalli l-Pino għand is-saħħara Belinda. Li jtlu l-banju tal-kastell bil-misħun u ħaslitu ħasla kif imiss. Lanqas seta' jarfu Zaqqinu x'inħareġ mill-kamra tal-banju. Kien sar xadin nadif u gustus. Kien fih għaxqa. Is-saħħara għalmitu wkoll kif jaħsel snienu sewwa. Is-serb ħadu għand id-dentist u wasablu xi snien imħassrin. Għalhekk qallu biex jieħu ħsiebhom jiekol inqas ħelu kif ukoll jaħsel snienu malli jqum u qabel ma jorqod. Pino iddeċida li jibdel l-istil tal-ħajja li kien qed jgħix. Beda jinħasel kuljum fix-xmara tal-ġungla bis-sapun tal-frawli li tagħtu s-saħħara Belinda. Beda jgħix ta' xadin nadif u b'saħħtu. L-annimali ma damux ma nnutaw id-differenza f'Pino. L-annimali ma baqgħux jwarbuh lil Pino, bdew jħalluh jilab magħhom fil-logħob li jorganizzaw. Pino sar ħabib ta' kulħadd. Ara kemm sabiħa din l-istampa tfal, kemm għandu ħbieb issa. Issa tfal, xtaqt nurikom xi ħaġa sempliċi li tistgħu tagħmluha intkom id-dar. Mela ħa naraw x'affarijiet se jkollna bżonn. Araw tfal, se nagħmlu ras ta' iljun. Hawnhekk jiena użajt żewġ tipi ta' kuluri differenti. Tajt ċirku kbir u waħħalt ċirku żgħir fin-nofs. Issa, mela ejja ħampinġu naqra l-imnieħer tal-iljun. Huwa sempliċi ħafna. Mela, nagħmlu linja u linja oħraw għall-imnieħer u nagħmlu forma tal-ewża. Tajjeb, nagħmlu wkoll nofs ċirku tont u nofs ċirku tont u nżidulu naqra nemex. Din nistgħu nimlewha bl-iswed. Tfal, u mbagħad kull ma għandkom bżonn huwa żewġ tipi ta' widnejn tistgħu tagħmluhom tondi kif tixtiequ intkom. Jitwaħħlu fuq wara, nagħmlu linji
kull ftit pulsieri, forsi tħallu żewġ pulsieri, bejn linja oħra. U mbagħad naqtawhom. Qed tarawhom minn hawn mit-tarf il-ġewwa, mit-tarf il-ġewwa. Tajjeb tfal, ħalli mbagħad ikonna dan l-effett madwar ras l-iljun. Tistgħu mbagħad fl-aħħar jew tpinġu l-għajnej jew twaħħlu dawn tal-plastik. Araw tfal kemm hu sempliċi. Nispera li għoġbitkom din l-idea tfal. Allum daqshekk sakemm nerġgħu niltaqgħu. Grazzi.